ElectroGas Malta Consortium, Endeavour Energy Exodus Crossing BB Energy Consortium u Yildirim Tecnicas Power and Gas Consortium huma tliet konsorzja li tefgħu l-offerta finali għall-bini ta' power station ġdida li taħdem bil-gass f'Dellimara. Dawn l-offerti finali infetħu fil-Korporazzjoni Ena Malta fis-qarrija l-ġimgħa wara nofsinhar il-Ministeru għall-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma qal li dan huwa passi ieħor lejn kontijiet orhos u arja aktar nadifa u jikkonferma kemm il-gvern jinsab on track fil-ħidma tiegħu biex jilħaq dawn l-għanijiet. Dan il-gvern beda jaħdem fuq dan il-proġett sa mill-ewwel jum fejn ftit inqas minn xahar wara l-elezzjoni ġenerali il-gvern ħareġ is-sejħa internazzjonali tal-espressjoni ta' interess u kapaċità għal long-term Power Purchase Agreement u Gas Supply Agreement. Oriġinarjament kien hemm 19 il-sottomissjoni xhieda tal-interess qawwi f'dan il-proġett fattibbli. Il-gvern fakkar li ntażlu 11 minn dawk li jesprimew interess dawn niżlu għal 6 biex issa tliet konsorzji issottomettew l-offerta finali tagħhom. Waqt li kien għaddej dan il-proċess kienu għaddejn ukoll l-istudji kollha meħtieġa biex il-MEPA wara konsultazzjoni ma' dawk kollha konċernati eventwalment toħroġ il-permessi neċessarji. Kien fil-bidu ta' dan ix-xahar li l-istudji ġew sottomessi lill-MEPA għal konsiderazzjoni ta' stakeholders ewlenin identifikati mill-MEPA u aktar tard mill-pubbliku.